Is-sibt filgħaxija f'dar il-Mediterrana l-konferenzi tħabbar ir-rebbieħ tal-Malta Eurovision Song Contest 2011. Glenn Vella! Il-kanzunetta One Life tal-kantant Glenn Vella kisbet total ta' 90 punt kemm min-naħa tal-poplu kif ukoll mill-membri tal-ġurija immexxija mill-kantawtur Riccardo Cocciante. One News iltaqa' mal-kantant ta' 27 sena li jirnexxielu jirbaħ dan il-festival wara li jipparteċipa fil-Malta Eurovision Song Contest 5 darbiet. Kontent immens, ifhimni esperjenza li ilni nixtieq li ngħaddi minnha u fl-aħħar saret realtà. It-tieni u t-tielet post ittieħed ukoll minn kantant irġiel. Fit-tieni post ġiet il-kanzunetta Finally tal-kantant Richard Edwards, filwaqt li fit-tielet post ġiet il-kanzunetta Over and Over ta' Kurt Calleja. F'konferenza tal-aħbarijiet wara s-serata l-kantawtur Riccardo Cocciante li saħħar l-udjenza kif interpreta żewġ kanzunetti mingħajr ma kien ippjanat faħħar lill-kantant Malti. Qal li Glenn Vella għandu preżenza tajba fuq il-palk filwaqt li fisser il-karattru tiegħu bħala ferrieħi u enerġetiku. Mistednin fl-istess serata kien hemm ukoll il-grupp popolari Ingliż Blue li din is-sena se jkun qed jirrappreżenta lir-Renju Unit fil-Eurovision Song Contest. Is-56 edizzjoni ta' dan il-festival se jsir fl-14 ta' Mejju f'Dusseldorf fil-Ġermanja. Inwiet li ħanamel dak li nista' l-100% tiegħi biex kemm jista' jkun ġibur Malta l-qudiem.